William Agius ammetta l-akkużi ta' traffikar ta' droga 14-il sena ilu. Iżda wara li 10 snin ilu waqaf jabbuża mid-droga u x-xorb, illuminata sentenza ta' 3 snin ħabs u multa ta' 3,000 euro, filwaqt il-proprjetà tiegħu ġiet ikkonfiskata. F'dawn l-aħħar ġimgħat numru ta' stejjer kienu jittrattaw l-istorja ta' William Agius kif ta' 18-il sena nqabad jitraffika droga f'Ħalqormi viċin skola primarja. Madankollu jidher li l-każ tiegħu qajjem kontroversja kif eluf ġabru petizzjoni biex tingħata maħfra presidenzjali mill-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca. 14-il sen ilu, il-pulizija arrestaw lil William Agius kif ingħata borża minn sewwieq ta' karozza Toyota f'Ħalqormi. F'din il-borża nstab li kien hemm 2043 pirmla ta' droga ecstasy b'valur totali ta' 28,000 euro. L-akbar qabda li kienet saret dak iż-żmien. Minn hemmhekk bdew proċeduri l-qorti kontra William Agius u Jordi Felice, akkużati bi pjanar u traffikar ta' droga f'inqas minn 100 metru l-bogħod minn skola primarja, filwaqt li mill-ammont li nstab fil-pussess kien ċar li ma kienx għal użu personali. Iżda l-istorja tiegħu ġibdet l-attenzjoni tal-medja u konsegwentament tal-pubbliku kif William Agius matul dawn l-14-il sena li ilhom għaddejjin il-proċeduri l-qorti. William beda l-ġlieda tiegħu kontra droga fejn saħansitra llum ilu ma jmiss ma' droga għal dawn l-aħħar 10 snin. Fl-istess waqt huwa waqaf ipejjeb u jixrob u fetaħ restorant fejn iħaddem numru ta' impjegati li huma wkoll kellhom il-problema tal-vizzju. Fisem William Agius der l-avukat Joe Giglio filwaqt li l-imħallef Antonio Mizzi iġġudika l-każ.